Joe Micallea ta' 36 sena minn Ħażebbuġ intbagħat 5 snin ħabs wara li l-qorti sabitu ħati li konfoffa ma' persuni barra mill-pajjiż biex jimporta splussiv pajjiżna mill-Istati Uniti. Fil-qorti ħarġu wkoll messaġġi li kisbu l-investigaturi u li l-imputat kellu ma' persuni oħra biex jikseb ukoll materjal tat-tip polonium 210, risin u fentanyl. Dawn huma sustanzi velenużi li meta jitħaltu mal-ilma joqtlu lil vittmi tagħhom fi żmien ġimagħtej. Fil-proċeduri ġie spjegat ukoll li Micallea ma rnexxilux jikseb dawn it-tip ta' veleni irrikorra għall-esplussivi u prova jixtri l-veleni mid-dark web. Bl-investigaturi Maltin jiġu notifikati bit-tentattivi ta' Calleja minn servizzi segreti barranin. Skambju ta' messaġġi juru wkoll il-veleni li prova jixtri Calleja kienu mirati għal persuna li għandha tul ta' bejn il-165 u l-175 cm u li jiżem bejn 55 u 65 kg. Kien hemm li l-investigaturi traċċaw ordni ta' splussiv ta' tip C4 li eventwalment kienet interċettata fl-Istati Uniti minn tim ta' investigaturi Maltin immexxija mis-Supretendent George Cremona. Fis-sentenza tagħha l-Maġistrat Donatella Frendo Dimek irrimarkat in-natura perikoluża tal-imputat u l-fatt li qatt ma wera rimors għall-azzjonijiet tiegħu. Apparti s-sentenza ta' 5 snin ħabs, il-qorti rrevokat żewġ depożiti tal-ħelsin mill-arrest preċedenti li kien ħallas l-imputat u li jlaħqu l-ammont ta' 150,000. L-Ispettur Omar Zammit mexxa l-prosekuzzjoni. Komplit il-kompilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' Rodrik Kassar mixli li fit-22 ta' Novembru tal-2022 qatel il-martu Bernice Kassar. Dr. Martin Bajjada, speċjalista l-IT, xedwar l-informazzjoni miksuba mill-mobiles ta' Bernice u Rodrik Kassar dakinhar li seħħ l-allegat qtil. Bajjada xed li nġabru l-filmati kollha minn kamera stess sigurtà f'Kordin, il-post fejn seħħ id-delitt u anke fil-Qrendi, fil-post fejn tard billej kien arrestat l-allegat aggressur. Dan fil-waqt li filmati oħra ġew elevati mill-bodycams tal-pulizija li dakinhar marru jassistu fuq il-każ. B'kollox Bajjada preżenta 44 minuta ta' filmati l-qorti ippreseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud. Il-Maġistrat qal li l-provi dwar il-bidu tal-proċeduri fis-separazzjoni bejn Bernice u Rodrik Kassar ridu jittellaw fil-bidu tal-proċeduri f'dan il-każ u mhux issa fid-dawl li x-xhieda ewlenin waslu fil-final. Il-każ ġie aġġornat għall-ewwel ta' Awwissu li ġej. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera ddikjarat li Carmelo Camilleri, akkużat bil-qtil tal-Baruni Sant Kassja, mhuwiex f'kundizzjoni li jgħaddi ġuri. Dan hekk kif il-kundizzjoni ta' saħħtu ma tħallihx iwieġeb b'mod xieraq għall-akkużi miġjuba kontrih. Camilleri li llum għandu 68 sena jinsab mixli l-ispara u qatel il-Baruni Sant Kassja barra r-residenza Castello Zammitello fl-Imġar lura fl-1988 u ġie mixli biqtil volontarju fl-2006 u li wettaq dan ir-reat fuq istruzzjonijiet ta' terza persuna. Meta ġie assessjat minn psikjatra minkejja li kellu 33 sena meta seħħ id-delitt u kellu IQ ta' madwar 50 li jfisser li moħħu kien bħal tifel ta' bejn 9 u 12 sena. Camilleri issa saħansitra qed juża siġġu tar-roti u m'għandux l-abilità li jikkomunika sew mal-avukati tiegħu.